Telefonata fl-11:09 ta' billejl bl-aħbar li huwa pożittiv għal coronavirus ħasiba ċajta minn wieħed mill-kollegi tiegħu, iżda mill-ewwel biddel femtu. Carl Wright, psikoterapista tal-familja, qal li huwa rriżulta pożittiv minkejja li ma kellu l-ebda sintomi minn test li għamel minħabba xogħlu. Ma tantx damet ċajta għaliex ovvjament toħodha bis-serjetà, ġifieri meta jibdew jkellmuk anke b'ċertu jargon tal-mediċina qed induna li hija telefonata serja. Inkun onest, ir-reazzjoni kienet imħalta dak il-kien sentiment imħalta. Mod speċjali li kwiet għal persuni vulnerabbli fid-dar, inkwetajt ħafna għalihom. Carl kiteb fuq il-medja soċjali l-esperjenza tiegħu biex jagħmel kuraġġ lil dawk li bħalissa għaddejjin minn sitwazzjoni simili u mhux neċessarjament minħabba il-coronavirus. Inwassal il-messaġġ li l-biża' iġġibna iżjed tkabbar iżjed l-istigma. U iktar ma nibżgħu iżjed tikber l-istigma u iżjed ma nibżgħu nżommu ġo fina, iżjed nistgħu nġibu konsegwenzi negattivi fuqna. Bħalissa Carl jinsab f'iżolament bħala prekawzjoni biex ma jinfettax persuni oħra. Madankollu l-ħin tiegħu id-dar qed ikun mimli daqs bajda, tant li baqa' għaddej bir-rutina normali tiegħu. Il-ġurnata mimlija importanti ħafna. Għaliex dan huwa wkoll parti mill-proċess ta' fejqan. Il-psikoterapista għadda messaġġ ta' kuraġġ lil kull min huwa affettwat bl-imxija tal-coronavirus u saħaq li kull min qed iħoss it-toqol ta' din is-sitwazzjoni biex jagħmel użu minn wieħed mis-servizzi li qed joffri l-Gvern b'rabta mas-saħħa mentali waqt dan iż-żmien. Ħafna professjonisti li żgur jaħbsu ġonnar biex jgħinu lin-nies. Imma tkellmu issom mhux ġo fihom għax min iżomm ġo fih jistieden ħsara fuq innifsu u nazzarda ngħid jistieden fuq innifsu il-mart.